Il-misteru tan-nattività f'espressjoni artistika kontemporanja huwa dan dak li jaqqad flimkien 49 biċċa xogħol ta' skultura fiċ-ċeramika u pittura astratta li saru mill-artist Awċi Victor Agius li għażel bħala tema għalihom f'daqqa Between Earth, Light and Silence għaliex in-nattività mhijiex murija bħala xena statika b'mod tradizzjonali imma bħala mument ta' bidla u trasformazzjoni. L-artist qal li dawn ix-xogħlijiet flimkien jippermettu waqfa ta' skiet u riflessjoni fejn il-pubbliku jista' jħoss l-elementi ta' din il-ġrajja mistika. Victor Agius juża elementi mill-art bħat-terra rossa, ir-ramel, it-tiben u materjal organiku ieħor flimkien ma' folji tad-deheb biex bihom juri n-nattività mhux bħala suġġett statiku imma bħala mezz ħaj ta' kontemplazzjoni. Ħafna drabi meta naħdem ikolli xi skizz ħafif bil-faħam imma jkolli blokka tafal li nibda nattakka u nneħħi minnha kważi subtractive iktar milli nimmodella u nżid. Kważi t-tafal jiena nnaqqas minnu bħal meta kont nara l-missieri u għadni nara ħsallum minn blokka njam jew irħam inneħħi l-affarijiet biex joħroġ figura li tkun maqbuda hemm ġew. L-istess trattament użajtu jien f'dawn il-biċċiet ta' tafal gress li mbagħad jiena ħmejt fil-forn żitt il-glazes u tajt l-effetti li rrid fih. Apparti x-xogħlijiet ta' Agius, min iżur il-wirja fil-Mużew il-Ħaġar fir-Rabat Għawdex jista' japprezza wkoll xogħlijiet ta' 6 artisti magħrufa bħal Stefano Erardi, Envin Cremona u Cesar Attart, mislufa minn istituzzjonijiet bħal Muża, il-Ministeru għal Għawdex, is-Santwarju ta' Pinu u kollezzjonijiet privati. B'hekk it-temi tan-nattività, il-Nunzjata, il-Maternità Divina u x-xena tal-Presepju jinsabu espressi f'esibizzjoni waħda li tgħaqqad stili u epoki differenti.